Wara l-aħħar elezzjoni ġenerali Tonio Fenech bħala deputat nazzjonalista u ex-Ministru tal-Finanzi kien ħareġ jagħti ċertifikat mill-aqwa lill-kumpanija Kanadiża Henley & Partners. F'pubblikazzjoni mqasma madwar id-dinja pubblikata minn Henley & Partners, Tonio Fenech kien iddiskriva lil din il-kumpanija bħala l-aqwa fejn jidħlu skemi u programmi taċ-ċittadinanza. Saħansitra qal li hu stess fittex il-parir ta' Henley & Partners u li ħa pjaċir jaħdem magħhom. Fi żmien li kien Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kien anki aċċetta li jkun wieħed mill-kelliem ewlenin f'konferenza organizzata f'Dubaj mill-istess Henley & Partners. Min-naħa l-oħra fl-aħħar jiem il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' fetaħ attakk qawwi mimli allegazzjonijiet fil-konfront ta' Henley & Partners u fil-konfront tal-programm tal-Gvern taċ-ċittadinanza b'investiment li għandu l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu kemm ilha għaddejja l-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Tonio Fenech b'differenza minn deputati nazzjonalisti oħra mhux qed jidher kważi qatt fl-attivitajiet politiċi li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista.